Il-plejer u coach tal-volleyball Sqallija jalvit ma' inċident bi quad bike f'Għawdex. L-inċident li sewa l-ħajja ta' Orjana Bertolino ta' 31 sena seħħa l-ħabta ta' 8 tas-Sibt filgħaxija fl-inħawi ta' triq Wied il-Mielaħ fl-Arb. Fi stqarrija l-Pulizija spjegat li l-inċident fatali seħħ wara li s-sewwieq tal-quad bike, Italjan ta' 47 sena, tilef il-kontroll tal-quad bike u dan issarraf fuqha minn fuq l-irdum. Skont il-ġurnal Sqalli La Siċilja, ix-xufier tal-quad bike huwa minn Marsala wkoll. Huwa rnexxielu jsalva billi laħaq qabeż il-baħar. Ir-raġel iddaħħal għall-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u ġie ċertifikat bi ġrieħi ħfief. Il-ġurnal Sqalli qed jirrapporta wkoll li Bertolino kienet qed tieħu sehem f'ġita ma' grupp ta' nies biex tara nżul ix-xemx. La Siċilja żied jirrapporta li x-xufier tilef il-kontroll tal-quad bike minħabba problema li żviluppat fl-steering. Fuq il-post marru l-Pulizija flimkien ma' membri mill-Forzi Armati ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Bertolino tellet mill-baħar u ttieħdet fil-port tal-Imġarr fejn ġiet iċċertifikata mejta. Mill-mezzi soċjali tal-vittma jirriżulta li Bertolino kienet coach tat-tim Marsala Volleymen u kienet anki taħdem f'ċentru veterinarju. F'kitbiet online raba u ħbieb iddeskrivew lil Bertolino bħala mara li kienet dejjem bitbissima fuq fomma. Isellem il-memorja tagħha fuq Facebook anki s-sindku ta' Marsala, Massimo Grillo. Il-Maġistrat Bridget Sultana ġiet informata bil-każ u ħattret inkjesta. Filwaqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.